Jien kull jum niftakar fija, bħalma naħseb u jiftakar fija. Jiena nemmen li veru, it-talb tiegħu kien jisimgħu wisq il-bambin. F'intervista speċjali Vince Borch missier l-artista Christabel Borch jirrakkonta l-esperjenza tiegħu u tal-familja tiegħu li kellhom mal-fundatur tal-Caritas Monsignor Victor Grech. Dun Victor kif baqgħu jafu ħafna Maltin u Għawċin se jkun qed jitfakkar waqt il-ġbir ta' fondi brisq il-Caritas is-Sibt li ġej waqt maratona ta' mħabba. Vince Borch jirrakkonta li bintu li kellha xewqa kbira li jkollha tfal iżda bdiet tiffaċċja diffikultajiet ħarġet ilha wara tant żmien tipprova u kien biss wara li Monsignor Grech talab fuqha li ħarġet ilha. U żied li t-tarbija li llum għandha 3 snin saħansitra twildet ġurnata qabel iluq snin il-Monsignur. Monsignor Grech li mit fil-5 ta' frar li għadda fl-omor ta' 95 sena waqqaf il-Caritas Malta fl-1977. Waqt li fit-tmeninijiet beda l-ewwel programmi ta' prevenzjoni u riabilitazzjoni mill-vizzji. Il-ġurnata ngħid mhux tlifnieh. Imma l-Monsignor għadu ħaqa. Għax titolbu jisimek. L-intervista ma' Missier Christabel Borch se tixxandar sħiħa fil-maratona, flimkien ma' numru ta' esperjenzi u rakkonti minn persuni oħrajn li se jkunu qed jaqsmu l-esperjenzi tagħhom mal-fundatur tal-Caritas. Maratona ta' mħabba se tkun qed tixxandar me-11 ta' filgħodu sa 11 ta' filgħaxija. Il-Caritas qed tistiden lill-poplu Malti biex jikkontribwixxi biex mid-donazzjonijiet jitkompla l-legat ta' Monsignor Grech.